parata ta' kuluri, kostumi, briju u mużika nedew il-Festival Internazzjonali tal-Arti Zigużajk. Dan il-festival sar appuntament annwali għal tfal u żgħażagħ u din is-sena mistenna jilqa' mal-20,000 persuna fosthom 8,000 student u studenta. Zigużajk li issa daħal fit-8 sena tiegħu joffri xalata ta' attivitajiet kulturali bil-parteċipazzjoni tal-fuq minn 100 artist minn madwar id-dinja u b'27 proġett tal-arti differenti. Rupert Cefaj, chairman tal-Fondazzjoni Kreattività, qal li dan il-festival ilu sena wara sena iwassal rappreżentazzjonijiet ta' kwalità għolja li l-eluf ta' tfal u żgħażagħ u li ta' kull sena jirċievi tifħir kemm lokalment kif ukoll internazzjonalment. Il-festival din is-sena ħalaqta ambjentali u fil-waqt li fil-postijiet tal-attivitajiet se jkun hemm reċipjenti differenti għall-iskart, l-organizzaturi qed jinkoraġġixxu lil parteċipanti biex jirriċiklaw. Il-festival qed jittella bejn is-16 u l-25 ta' Novembru u l-attivitajiet se jsiru fi Pjazza San George, fit-Teatru Manuel, l-Istitut Kattoliku u fil-Kavallir ta' San Ġagbu fost oħrajn.